Waqt laqa mal-Awditur Ġenerali Charles De Guara, l-Speaker Carmelo Abela saħaq fuq ir-rwol kostituzzjonali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika u r-relazzjoni mill-qrib tiegħu mal-Parlament. Huwa faħar il-professjonalità u l-indipendenza tal-uffiċċju u appella lil membri parlamentari miż-żewġ naħat fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi biex jagħmlu skrutinju bir-reqqa tar-rapporti tal-Awditur Ġenerali. Parlament hemm rabta intrinsika bejn l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u l-Parlament billi jsir skrutinju dejjem aħjar tan-nefqa pubblika u l-membri parlamentari taż-żewġ naħat tal-Kamra għandhom jagħmlu l-almu tagħhom kollu biex ir-rapporti li jagħmel l-Awditur Ġenerali jarawhom, jagħmlu l-iskrutinju tagħhom u jkun hemm suġġerimenti biex naturalment dejjem wieħed itejjeb kemm in-nefqa kif issir kif ukoll il-governanza tajba. L-Awditur Ġenerali Charles De Guara qal li l-missjoni ewlenija tal-uffiċċju hi li jagħti assigurazzjoni lill-Parlament u liċ-ċittadini li l-fondi pubbliċi qed jintużaw tajjeb u skont il-liġi. Il-ħidma tagħna essenzjalment huma l-audit. Dawk huma ħidma tagħna, ma dak mhux biżejjed. Għamilna ħidma internazzjonali, ħadna sehem f'ħafna konferenzi, imma iżjed u iżjed organizzajna żewġ konferenzi kbar. Waħda minnhom f'Novembru meta ġew l-Awdituri Ġenerali tal-Ewropa f'Malta. Dik kienet xi ħaġa qatt ma konna għamilniha prestiġjuża ħafna. U kif qed fil-forward tiegħi jiena grati għall-istaff tagħna għandna staff m'għandniex ħafna, imma l-kwalità tal-istaff tagħna hija inkredibbli. Fit-tmiem iż-żjara l-Awditur Ġenerali ppreżenta lill-Speaker ir-rapport annwali u l-istqarrijiet finanzjarji tal-NAO għas-sena 2025.